Il-proposta ta' Robert Abela tmur kontra ir-rekomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezia. Dikjarazzjoni ċara mid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi meta kien qed jiġi intervistat minn Robert Cremona waqt il-programm NetLife. Jason Azzopardi saħaq li jekk il-Prim Ministru huwa tant konvint li għandu raġun, għandu jibgħat il-proposta tiegħu u dik tal-Oppożizzjoni lill-Kummissjoni Venezja u tkun hi li tiddeċiedi li ma waħda hija skont l-istandards tal-istess kummissjoni. Nagħmel stedina ma nużax il-kelma sfida mal-stedina pubblika lill-Prim Ministru lill-Gvern biex jekk huwa daqshekk konvint li għandu raġun jibgħat il-proposta tiegħu, jibgħat il-proposta tal-Oppożizzjoni quddiem il-Venice Commission u jsaqsihom lim waħda hija skont l-standards li l-Kummissjoni Venezja tinsisti dwarhom. Huwa qal li l-għażla mhux vera li se tkun tal-Parlament, l-għażla se tkun tal-Prim Ministru innifsu. Azzopardi fakkar li l-Kummissjoni tas-Servizz Pubbliku mhix awtorità indipendenti, dan għaliex iċ-Chairman huwa impost mill-Prim Ministru. Il-Kummissjoni Venezja trid li l-ħatrit tal-Ġudikatura, tal-Kummissarju tal-Pulizija u tal-Avukat Ġenerali jsiru minn awtorità indipendenti. Għalhekk b'dan il-mudell ta' Robert Abela, l-għażla se tibqa' dejjem ikkontrollata mill-partit fil-Gvern, mill-Prim Ministru. Jason Azzopardi qal li l-proposta tal-Oppożizzjoni li l-Kummissarju tal-Pulizija jkun maħtur biqbil ta' 2/3 tad-deputati hija l-iktar waħda li tagħti garanzija ta' indipendenza. Konferma ċara ta' kemm is-sistema ta' 2/3 hija effettiva u mal-ħatrit tal-Ombudsman, l-Awditur Ġenerali u l-Kummissarju għall-Standards. Huwa saħaq li bil-metodu li qed jipproponi l-Gvern se tkompli ssir il-ħsara lil pajjiżna.